F'seduta tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi tal-Parlament, numru ta' rappreżentanti minn qdiet sportivi tkellmu dwar l-għajnuna kruċjali li rċivew fl-aħħar snin mill-Gvern biex bihom setgħu ikomplu jkabbru l-attività tagħhom u joffru l-aħjar opportunitajiet lill-atleti tagħhom inkluż il-parteċipazzjoni f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Fisem l-Assoċjazzjoni għall-Isport Akwatiku l-President Karl Izzo spjega li kull sena Sport Malta tagħti għotja lil kull min jipparteċipa f'xi logħob barra minn pajjiżna u li kieku ma jkunux daw il-fondi ma jkunux jistgħu jipparteċipaw f'kompetizzjonijiet importanti. Thank God li għandna daw il-fondi għax bekk inkunu nistgħu nipparteċipaw fl-ogħla livell. Fil-fatt ingħad li l-ISA bejn l-2021 u l-2022 gawdiet minn 50,000 euro u fl-aħħar snin irċifiet mal-120,000 euro oħra mogħtija lilhom minn Sport Malta. Tkellem ukoll Franz Paċ, President tal-Malta Shooting Sport Federation, li tħaddan il-klabs kollha tal-isparar f'pajjiżna u qal il-Federazzjoni gawdiet minn madwar 300,000 euro fl-aħħar żmien li għanuha wkoll tikseb aktar medalji kif ukoll irriżulta fil-lob tal-pajjiż iż-żgħar waqt li kompla li xorta fatal xi jsir pax tqar li permezz ta' dawn il-fondi pubbliċi qed isir xogħol ta' rinnovar fil-faċilitajiet fejn jipprattikaw l-atleti tagħhom hawn ippropona li tinbidel il-liġi biex tibda tippermetti lil tfal sa mill-età ta' 12 sena biex jitħarġu fil-faċilitajiet tagħha bl-użu ta' rifles tal-arja u anke issir refużjoni tal-VAT fuq ix-xiri ta' plattini u skrataġġ. Fl-aħħar tkellem il-President tal-Kumitat Olimpiku Malti Julian Paxbonello li spjega fil-fondi kollha mogħtija lilhom minn 3 entitajiet differenti tal-Gvern partikolarment Sports Malta waqt li parti mill-fondi dejjem jiġu allokati favur is-saħħa mentali tal-atleti. Paxbonello kompla ma dak li qalu rappreżentanti l-oħrajn qablu dwar kemm huma kruċjali tali għajnuniet biex Malta tkun tista' tikseb riżultati tajbin f'kompetizzjonijiet internazzjonali. Qatt ma ġejna fl-ewwel 3 postijiet fil-klassifika tal-medalji u din id-darba mhux biss ġejna fl-ewwel 3 postijiet iżda ġejna fl-ewwel post. Ġifieri m'hemmx dubju illi l-investiment li sar kif jgħidu l-Ingliżi it definitely paid off.